Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżis l-lum qegħdin nofru l-Quddiesa għall-erbieħ tal-familji Rapa u Dorrin Borġ. U biex nitħejjew tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnih. Int li għaddejt fostna tagħmel il-ġid tfarraġ u taħfer lil kulħadd, mulej ħnina. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix, Kristu ħnina. Int li dejjem toffri lek innifsek lil Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċekon tagħna mulej nitolbu l-ħnina tiegħek biex nuru l-indima tagħna billi nbidlu ħajjitna u nitħarġu b'emejjel tajba u biex b'qalb safja nibqgħu sħaħ u fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Ħalli bekk nitħejjew sewa għall festi tal-Għid b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: mur u inżel għaliex tħassar il-poplu tiegħek li jien tellajt mill-Eġittu. Malajr warbu mit-triq li jiena wrejthom. Għamlu għalihom oġol tal-metall imdewweb, niżlu wiċċhom fl-art iqimuh u offrewlu sakrifiċċju u qalu: dawn huma l-Allat tiegħek Iżrael li tellawk mill-art tal-Eġittu. U l-mulej issokta jgħid lil Mosè: jiena ħarist lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' rasi ibsa. Ħallini waħdi issa ħalli nixel il-korla tiegħi għalihom u neqridhom u lilek nagħmlek ġens kbir. Mosè imbagħad talab bil-ħniena quddiem il-mulej Alla tiegħu u qal: għaliex mulej tixel bil-korla tiegħek għall-poplu tiegħek li int bħila kbira u bit qawwija ħriġtu mill-Eġittu. L-għala għandhom jgħidu l-Eġizzjani araw x'den jagħmlilhom, ħariġhom biex itemmhom fil-muntanji u jeqridhom minn wiċċ l-art. Erġa' lura mis-saħħna tal-korla tiegħek u reġġa' lura l-ħsara li trid tagħmel lill-poplu tiegħek. Ftakar f'Abraham, f'Iżak u f'Iżrael il-qaddejja tiegħek li jien ħliftilhom bik innifsek u għattilhom: inkattar in-nisel tagħkom bħal kwiekeb tas-sema. U din l-art kollha li jiena wet nagħtiha lil nisilkom bħala wir tal-dejjem. U l-mulej nidem mill-ħsara li qal li kien se jagħmel lill-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu tiegħek. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu tiegħek. Għamlu oġol ħdejn il-ħoreb, qiemu xbija tal-metall imdewweb, bidlu l-Alla il-glorja tagħhom ma' xbija ta' gendus jiekol il-ħaxix. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu tiegħek. U nsew l-Alla li salvhom li għamel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu, eġubijiet tal-art fil-ħam, ħwejjeġ tal-biża fil-baħar tal-qasab. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu tiegħek. Kien għamel il-ħsieb li jeqridhom li ma kienx għal Mosè il-magħżul tiegħu li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jeqridhomx. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu tiegħek. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Alla hekk ħab lid-dinja li ta' lill-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom.
Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut: Kieku jien kelli nagħti xhieda fuqi nnifsi, ix-xhieda tiegħi ma kinitx tkun minnha. Hemm ħadd ieħor li jagħti xhieda fuqi, u jien naf li x-xhieda li jagħti fuqi hu minnha. Intom bagħtu tistaqsu lil Ġwanni u hu ta' xhieda għal verità. Mhux għax jien għandi bżonn ix-xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dan għas-salvazzjoni tagħkom. Għax dak kien mużbieħ jixel u jiddi, u intom għal ftit ridtu tifirħu bid-dawl tiegħu. Iżda jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni, għax l-emejjel li tani l-missier biex intemmhom, jiġifieri daw l-istess emejjel li qiegħed nagħmel jiġdu għalija li kien il-missier li batni. U dak li jagħti xhieda fuqi u dak stess li batni, il-missier, li intom laqgħat smajtu leħnu u lanqas rajtu il-bixra ta' wiċċu. U l-kelma tiegħu ma tinsax fikom, għax intom m'intomx temnu dak li huwa bat. Intom tistudjaw l-Iskrittura, għax taħsbu li fija hemm il-ħajja ta' dejjem. Din tagħti xhieda għalija, u madankollu ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Jien ma nieħu ebda glorja mill-bniedem, imma jien lilkom nafkom. Naf li l-imħabba ta' Alla ma tinsafx fikom. Jien ġejt f'isem missieri u intom ma lqajtunix. Jekk ħadd ieħor jiġi f'ismu stess, intom tilqgħuh. Imma kif jista' jkun li temnu intom li tieħdu l-glorja mingħand xulxin, waqt li xejn ma tfittxu l-glorja li tiġi mingħand Alla waħdu? Xella taħsbu li se nkun jien li nakkużakom quddiem il-missier. Dak li jakkużakom huwa Mosè li fih qedtu t-tama tagħkom. Għax kieku kontu temnu lil Mosè, kieku temnu lili wkoll, għax Mosè fuq kiteb. Imma intom ma temnux dak li kiteb hu, kif ma temnux dak li ngħidilkom jien. Il-kelma tal-mulej. Hekk f'din il-mixja tar-randan imqaddes, il-Vanġelu tal-lum jerġa' nistgħu ngħidu ifakkarna fil-verità essenzjali tal-ħajja tagħna bħala nsara. Fil-fatt jekk nimmorru dak li qrajna fl-akklamazzjoni ta' qabel il-Vanġelu, ngħidu għalhekk ħab lid-dinja li bagħat il-libdu l-waħdini biex kull min ma jintilifx, biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Ħafna drabi aħna ngħixu l-ħajja tagħna, nibqgħu għaddejjin minn ħaġa għall-oħra. Forsi nkunu aljenati, forsi konna biċċa xogħol minn biċċa xogħol ngħaddu għall-oħra. Għal min jaħdem iqum filgħodu, jipprepara forsi breakfast ta' tfal bħalissa qegħdin id-dar, imbagħad jitlaq għax-xogħol jew jaħdem id-dar stess, jipprepara xi ħaġa oħra l-ikel, jagħmel xi qaddijiet, jorqod u tibda tgħaddi ġurnata wara oħra fil-ħajja tagħna. L-istess forsi min irtira mix-xogħol, jidħol f'ċerta rutina tal-ħajja ta' kuljum u ħafna drabi nirrepetu dak li nkunu għamilna il-ġurnata ta' qabel. Il-Vanġelu tal-lum ifakkarna li bħalma fi żmien Ġesu ħafna m'għandunawx bih, jista' jkun aħna li anke qegħdin nisemgħu din il-Quddiesa qed nagħmlu dan l-isforz biex nisemgħu din il-Quddiesa anke permezz tal-internet jew permezz tax-xejk. Nisemgħu l-Quddiesa, tispiċċa l-Quddiesa u ma jkunx hemm verament laqgħa ma' Ġesu. U l-ħajja tiegħi forsi nibqa' ngħixha bħalli kieku se ngħix hawnhekk għal dejjem. Bħalli kieku l-problemi żgħar tal-ħajja tiegħi, forsi li l-art biex nadifa, forsi li hemm xi ħadd ma jkellemnix,
li huma żgħar fihom infushom ma rnexxilix inħares lejhom bil-għajnejn ta' Alla. Forsi għadni weġġa fuq xi kelma li smajtu 20-30 sena ilu. Veru, li tweġġa hi xi ħaġa li wieħed irid jagħti kasa, x'luġieħ wieħed irid jagħti kasu u fejqu. Imma kemm inser indum inwaħħal ma' kelma li qalla ħaddieħor, għaddew 10 snin, għaddew 20 sena. Wasal iż-żmien li jien nagħmel pass fil-ħajja tiegħi. Ikun hemm affarijiet oħrajn dnub li forsi qed nirrepetih. Jien nirrepetih 5-10 snin, però għadni nifoka fuq jien nifsi, għadni ma ħadtux għan Ġesu, għadni ma tkellemx miegħu fuqu. Jew forsi xi kultant imbagħad nippretendi li l-affarijiet għandhom jinbidlu. Nibda niddetta lil Alla x'għandu jagħmel jew x'kellu jagħmel. Nibda ngħidlu kif kellu jkun missieri, kif kellha tkun ommi, kif kellhom ikunu t-tfal, kif għandu jkun il-Prim Ministru, kif għandu jkun l-Isqof, kif għandu jkun il-Papa. U nibda niddetta jien lil Alla x'suppost tagħmel biex nitlef biss il-paċi fil-qalb tiegħi. Din hi l-kelma li qed jagħtina Ġesu. Ġesu hawnhekk fil-Vanġelu għalinna li hu ġie u ma għarfuhx. Il-profeti kienu ħabbru li kellu jkunu. Mosè qalilhom Ġesu x'kellu jagħmel. Però n-nies baqgħu għaddejjin bil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Ġesu għadu jiġi fil-ħajja tagħna, jiġi ta' kuljum. X'in nisemgħu il-kelma ta' Alla bħalma qegħdin nagħmlu issa, il-kelma ta' Alla hija ħajja. Il-kelma ta' Alla tirrendi ruħha preżenti għalina, l-istess bħall-Ewkaristija. Bħalma fl-Ewkaristija hemm preżenza reali, waqt is-smigħ tal-kelma ta' Alla, l-episodji tal-ħajja ta' Ġesu jsiru reali għalina u għandhom il-qawwa li jibdluna. Però bħalma n-nies ta' żmien Ġesu kienu aljenati baqgħu għaddejjin, ħallew ħafna ħsibijiet ixekkluhom, ħallew ir-rutina xxekkilhom, ħallew it-tradizzjoni jxekkilhom, jista' jkun li jien u int ukoll qegħdin id-dar, qegħdin f'pandemija, qegħdin bikwietna u flok ngħixu fit-tranquillità kif aħna msejħin ngħixu, jekk qed ngħix ma' persuna waħda, nagħmel il-ħajja tagħha infern u tagħmel il-ħajja tiegħi infern. Għaliex? Għax nibqgħu fuq ix-xejn tagħna, fuq l-egoiżmu tagħna, fuq il-punt tagħna u ma rnexxinix ninfetħu għall-oħrajn u laqqas għal Alla. Għalhekk hemm nitolbu l-mulej biex il-mulej jerġa' jfakkarna f'dak li huwa essenzjali fil-ħajja tagħna. Biex f'dej il-mixja tar-randan tkun verament mixja ta' konverżjoni. Kif għedna kemm il-darba l-kelma konverżjoni tfisser tmur lura l-oriġinal. Il-Papa Benedettu kien spjega l-konverżjoni bħala tneħħi iż-żejjed li tkun akkumulajt matul iż-żmien. Tneħħi dak li hu żejjed li qed ifixklek milli verament tħobb il-Alla u l-oħrajn. Għalhekk jew issa noqogħdu ftit fiskiet u nitolbu l-mulej jenna biex ineħħilna dak li qed jostakolana milli verament niltaqgħu ma' Ġesu. Ejjew nitolbu l-mulej jagħmel dan kemm bil-qawwa tiegħu u jenna wkoll biex jekk hemm xi affarijiet nistgħu nagħmluhom aħna jilluminana u jagħtina l-qawwa biex ninbidlu. Fiskiet nitolbu fuq dan. U s-saħut il-eżis jew ir-resqu it-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk missier ħanina għall-Papa l-isqfijiet tas-saċerdoti għal dawk kollha li huma impenjati fil-katekjezi u l-amministrazzjoni tal-Knisja biex fuq l-eżempju ta' Ġesu jiffukaw aktar fuq il-proġett tal-missier u mhux fuq proġetti ta' dil-art. Nitolbu. Tolbuk missier ħanina għal kull wieħed u waħda minna biex inneħħu l-għamat li qed ixekkilna milli verament nintaqgħu miegħek. Nitolbu. Nofrulek missier ħanin it-tolba ta' dawk kollha iseguna kemm permezz tax-Xejk Television, kemm permezz tal-mezzi tal-Facebook u l-YouTube. Nitolbu. U issa fiskiet
jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Hennalina mulhej, hennalina, hennalina mulhej, hennalina. Lejk mulhej nollulub dan ismana, għalix fiki tamajna finnike. Hennalina mulej, hennalina. Sobenin midnubiet tal-imoti, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Hennalina mulej, hennalina. Jitolbu ġbri s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qabel u Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li nofrulek inaddaf lilna bnedmin dgħajfa minn kull ħażen u jkun dejjem il-ħarsien qawwi tagħna. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej missier Quddiesa Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull rabta ħażina u jiqdew bil-ġid li jgħaddi biex hekk iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Quddies, Quddies, Quddies tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalġ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-feħl aw minn tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu
li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fl-erwieħ tal-familji Rapa u Dorin Borġ. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatrina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, jew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Jibsanduru fuq Ġesu
u minn djarkom għamlu magħna it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jien nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ningħaqad miegħek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Nitolbu. Tqarbina li għamilna mulej, issaffina u teħlisna minn kull dnub, biex il-kuxjenza tagħna tinħal minn kull irbit taħtija u bil-grazzja tiegħek niksbu fejqan sħiħ. Bi Kristu Sidna. Jew issa nitolbu tliet Avamarijiet mo speċjali għal dawk li huma weġġejn minn din il-pandemija. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Il-mulej ma'kom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Kienet jimbikkiha l-om ħdejn bina fid-batiha fuq salibi midden ta' din l-om il-qalb maqsuma dak li mrar bluġieħ mitmuha jifed sejfin kem dbatiha f'qalb wuġuha li madwejja li filiha ħasset l-om jimbirka meta jmut il-ġisem tagħna ħamel int li r-ruħ tistana dawlu sebni l-ġen